fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nilqaku f'dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw flimkien din l-Ewkaristija. Ninsabu fis-27 ħadd matul is-sena. Fil-liturġija tal-kelma llum tkellimna dwar il-fidi. L-apostli jekk jitolbu lil Ġesu qawwilna l-fidi tagħna. Ekkew anki aħna nitolbu lil Alla fin-nuqqas ta' fidi tagħna biex jagħtina l-grazzja li nemmnu fejn ma nkunux nistgħu nifhmu. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija jew nħejju rwieħna billi narfu ħtijietna u nitolbu maħfra lil Alla billi nagħmlu ftit eżami tal-kuxjenza. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna ħtijietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla, Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf talla, bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qajt tal-tana, int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier, ħenna għalina, għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli, Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Fakkarkom l-qdis ser nagħmlu b'suffraġġju għall-erwieħ tal-familja Magro u Ċefaj. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tfawwar tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħoq ilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xerret fuqna nitolbuk il-ħnina tiegħek billi taħfrilna kull ma jbeżżana fil-kuxjenza tagħna u tagħtina dak li m'għandniex ħila nitolbuk. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li walla miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Il-ġust jgħix bil-fedeltà tiegħu. Qari mill-ktieb tal-profeta Ħabukuk. Mulej, kemm se ndum nokrob għall-għajnuna u int ma tismax, jew ngħid vjolenza u int ma ssalvax. Għaliex turin il-ħażen u int tqgħod ħares lejn il-ħtija. Quddiem erda u vjolenza, hemm it-tilwim u l-ġdiliet dejjem jiżdied. Imbagħad il-mulej wieġeb u qalli, ikteb id-dera, onqoxha fuq tavlozzi hekk li jkun jista' jħaffef min jaqra. Għax id-dera sseħħ meta jkun waqta, tistenna sa ma tintemm u ma tqarraqx. Jekk hija ddu ma tasal, instennija għax tiġi żgur. Ma tiddewwarx ma tasal. Araħ jinfena minn mhux ruħu sewwa, iżda l-ġust jgħix bil-fedeltà tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lil Alla. Sarmi sponsorjali ngħidu flimkien issimgħu leħen il-mulej u twebsux qalbkom. Ngħidu flimkien issimgħu leħen il-mulej u twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ li l-blata tas salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana ta' ratti l-ħajr, nagħmlu bajjat ta' ferħ, ngħidu flimkien issimgħu leħen il-mulej u twebsux qalbkom. Ejjew inqimuh ninxtetqu qudiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mira tiegħu u n-naċ tiegħu. Ngħidu flimkien issimgħu leħen il-mulej u twebsux qalbkom.
mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u tantawni missirijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt ngħidu flimkien, issimgħu leħen il-mulej u twebsux qalbkom. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Għażiż, infakret biex tqajjem fik id-dun ta' Alla li jinsab fik bit-tqejjid ta' idejja, għax Alla ma tani spirtu ta' biża' imma spirtu ta' qawwa, ta' mħabba u ta' rażan. Mela tistħi xejn minħabba fix-xhieda għal Sidna, anqas minħabba fija, proġunier tiegħu, imma sammija jitbatija għall-Evanġelju u għafda fil-qawwa ta' Alla. Żomm quddiem għajnejk l-eżempju tat-tagħlim sħiħ li smajt minn għandi, fil-fidi u fl-imħabba li huma fi Kristu Ġesu. Ħares bil-għajnuna tal-Ispirtu Santu li għammar fina it-teżor sabiħ li kien fdat fidejk. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-kelma tal-mulej tibqa għal dejjem. Dini il-kelma tal-Evanġelju li kien imxandar lilkom. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien l-apostli qalu lil Ġesu kattar fina il-fidi. Weġibhom il-mulej kieku kellkom fidi mqarda żerrija tal-mustarda kontu tajdu lil din is-siġra tat-tut inqala u mur tħawwel fil-baħar u hi kienet tisma' minkom. Wieħed minnkom ikollu għaddej qiegħed jaħrad jew jira. Meta jidħol mill-għalqa xi jgħidlu? Ejja, Isa, u oqgħod għall-ikel, jew lesti li xniekol ilbes il-fardal u nawilli sa ma niekol li nixrob jien u mbagħad tiekol u tixrob int. Jaqgħu se jroddulu ħajl il-qaddej tal-li jkun għamel li ordnalu. Hekk ukoll intom, meta tagħmlu kull ma tkunu ordnati jgħidu aħna qaddejja li ma niswew għal xejn, għamilna biss dak li kellna nagħmlu. Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Evanġelju. L-unflok il-prietka għanna ittra pastorali mill-eċċellenza tiegħu Monsanton Tewmajs of Għawdex. Ġib li sem ta' il-ftuħ tas-sena pastorali sena 2022, sena 2023. U beda jfissrilhom l-iskrittura. Eżisħuti kappellani, saċerdoti, reliġjużi u insara u ċin u barranin u li tgħixu fi gżiritna. Issa li għadda s-sajf qed nibdew sena pastorali ġdida. Din is-sena jiġifieri minn issa sas-sajf li ġej ser tkun iddedikata għas-smieħ tal-kelma ta' Alla. Aħna l-insara għandna bżonn kbir li nisemgħu din il-kelma. Il-kelma tiegħna nindunaw li l-ħajja tal-fidi tagħna aktar minn kollox hija relazzjoni mal-persuna ta' Ġesu ħaj. Meta nindunaw li l-fidi hija relazzjoni ma' Ġesu, nibdew narfu li temmen mhux toqol, li temmen mhuwiex toqol imma rigal li tmur għall-Ewkaristija tal-ħadd mhuwiex pis imma festa. Li titlob mhuwiex dmir imma laqa ma' ħabib sinċir. Li tgħin mhuwiex sakrifiċċju imma għatta mħabba lejn dak stess li tak kull ma għandek. Il-ġrajja ta' Emmaus huma sejrin lura lejn Emmaus id-dixxipli rrakkuntaw lil Ġesu il-frustrazzjonijiet u l-fallimenti tagħhom. U qatt jismagħhom. Iżda f'mument minnhom Ġesu b'ton sod qalilhom kemm intom boloħ u tqal biex temnu dak li qalu l-profeti.
u beda jfissrilhom dak kollu li l-Iskrittura kienet tgħid fuqu. U dan kollu servihom biex jarfuh fil-qsim tal-ħobs. Nistgħux aħna wkoll illum niltaqgħu ma' Ġesu ħaj fis-smeħ tal-kelma u fl-Ewkaristija. Is-sejħa li għamlilna l-Papa Franġisku f'Tapinu. Il-miġja tal-Papa Franġisku fostna tixbaħ ħafna li x-xena ta' Ġesu li jindaħal miexi mad-dixxiepli imdejqa fil-mixja tagħhom lejn Emmaus. U wara li semaħħom waslilhom bil-qawwa l-kelma setana tiegħu. Fid-diskors li għamel f'Tapinu fit-2 ta' April tas-sena 2022 il-Papa għamlilna sejħa ċara ħafna. Talabna biex inkunu knisja li tevanġelizza, għax il-fer tal-Knisja huwa li tevanġelizza. Il-Papa jgħidilna li kollox beda mis-smieħ tal-falliment tal-mewt ta' Ġesu fuq is-salib u dak li der bħala tmiem kien fil-fatt il-bidu tal-Knisja. Dan jidher ukoll fl-istorja tat-Santwarju ta' Pinu, il-kappella mitluqa u fis-stat ħażin iddestinata biex tkun ikkundannata inbniet f'santwarju għajn ta' fidi u bewsa ta' faraġ għal Maltin u l-Awċin. Il-pjan pastorali tas-sena l-oħra, x'intom tajdu. Bħad disċipli ta' Emmaus aħna wkoll ninsabu xi ftit jew wisq mifxula. L-eżami tal-kuxjenza li għamilna matul is-sena pastorali li għaddiet, l-istħarriġ magħmul mill-gruppi taż-żgħażagħ li qed jgħinu fil-medja soċjali kif ukoll l-impressjoni ġenerali ta' ħafna juri li għaddej minn żmien diffiċli u delikat. Il-fidi ma għadx għandha l-ewwel post fil-ħajja ta' ħafna minna. In-numru ta' dawk li jattendu għal qudies tal-ħdud kull ma jmur qed jonqos. Dawk li jattendu fil-parti kbira tagħhom huma anzjani. Ħafna żgħażagħ abbandunaw il-Knisja u tilfu l-fiduċja tagħhom fiha. It-talb fil-familji ftit li xejn għadu jeżisti. Il-membri tal-għaqdiet u l-gruppi tal-katekezi huma magħmula minn ħafna nies imdaħla fi żmien u numru tagħhom dejjem jonqos l-aktar wara l-pandemija. Anke l-istess gruppi ta' volontira li jduru mal-festa tar-raħal qed jiltaqgħu ma' diffikultajiet kbar. Minkejja l-bruda jew lejja fil-mixja tal-fidi, din il-grazzja tas-sejħa għall-evanġelizzazzjoni li l-Papa qed jagħmlilna mhix qiegħda taqa' fuq dnejn torox. Dan jidher ċar mill-eżami tal-kuxjenza li għamilna fir-realtajiet kollha tal-Knisja lokali matul is-sena pastorali li għaddiet. Nistgħu ngħidu li ħareġ ċar li t-talb inqanqal tal-poplu ta' Alla fil-gżira tagħna biex ikollu okkażjoni li jgħinuh jisma' u jifhem aktar il-kelma ta' Alla. U beda jfissrilhom l-Iskrittura. Fil-bidu kienet il-kelma u l-kelma kienet ma' Alla u l-kelma kienet Alla. Il-bidu tal-Evanġelu skont San Ġwan huwa tifkira ċara tal-bidu tal-ktib tal-Ġenesi. Il-bidu li għalih jirreferi l-Ġenesi u Ġwanni ma jridx juri biss l-ewwel mumenti tal-istorja, imma fuq kollox dan il-bidu huwa kawża tal-istorja. Huwa l-bidu li joħloq u jiġġenera dak kollu li ġew wara. Fl-oriġini ta' kull ma jeżisti hemm dejjem il-kuntatt tal-kelma ta' Alla mal-kaos. Hija din il-kelma ta' Alla li tista' tqanqal il-qlub tagħna l-awċi biex niltaqgħu mal-persuna ta' Ġesu u nagħtu lil Alla l-post li tassew jixraqlu f'ħajjitna. Kelma li toħloq. Ġesu jxebbaħ il-kelma ma' raġel li jkun xeħet iż-żerija fl-art. Riet jew imqajjem bil-lejl jew binar, iż-żerija tinbet u tikber bla ma jaf kif. L-art trott minn nfisha l-ewwel il-barma, imbagħad iżbula, imbagħad il-qam mimli fi żbula. Meta l-frott isir malajr il-bidwi jmiet tidu għall-minġel għax ikun wasal żmien il-ħsad. Il-kelma hija Ġesu nnifsu li fih bih u għalih kollox kien maħluq u kollox qiegħed iżomm. Hija Ġesu u kull darba li nisimgħuh tinħoloq fina u tagħmilna tiegħu. Kristjani. Il-kelma flimkien mas-sagramenti hija triq privileġġjata li biha l-Ispirtu Santu jkompli joħloq il-komunitajiet insara ta' żmienna, il-Knisja. Din il-kelma għandha l-qawwa li toħloq insara ġodda u komunitajiet ta' fidi anke fl-irħula tagħna.
Il-bniedem tal-lum iħoss aktar minn qatt qabel il-bżonn ta' direzzjoni u orjentament. Il-kelma ta' Alla min-naħa tgħinu jara fix-xewqa ta' Alla għalih u min-naħa l-oħra waqt li jarafa u wettaq dan, il-bniedem tal-lum jista' jaraf min tassewwu fi kliem ieħor minnu f'għajnejn minn ħalqu. Kelma li tfejja. Il-pubblikani u l-midinbin kienu jħossuhom il-bogħod minn Alla minħabba kliem ta' kundanna u nuqqas ta' akkoljenza min-naħa ta' dawk li kienu b'xi mod jirrappreżentaw l-istrutturi ta' reliġjon. Ġesu bil-persuna u bil-kelma tiegħu mess il-qalb ta' dawn in-nies u għenhom iħossuhom milquha u maħbuba. Hekk ġralhom Mattew il-Pubblikan, Mara Sammaritana, Zakkew u l-midinbin l-oħra tal-Vanġelu. U ma diversi dawk in-nies li kienu qrib il-Knisja minħabba raġuni jew oħra ħassewhom imweġġejn u minħabba f'dak dbedu mill-ħajja tal-fidi u kultant waslu biex ħaduha kontra Alla, kontra dak kollu li għandu x'jaqsam miegħu. Kienu diversi dawk in-nies irġiel li sofrew minħabba abbużi sesswali, fiżiċi jew morali mingħand nies li suppost kellhom juru mħabba, ħniena, ħlewwa u kura paterna u materna. Trid tkun il-kelma ta' Alla li timla l-qlub ta' dawn l-irġiel u nisa li huma mibgħuta biex iwassluha u terġa' tagħti tama u fejqan lil dawk li huma mweġġa u qalbhom maqtuha. Kelma ta' ħeġġa. Fl-istess waqt li jidher li ħafna minna n-nies li ngħixu l-prattika reliġjuża għaddejjin minn żmien ta' jgħejja, telqa u noqqas ta' ħeġġa, jidher li ħafna minna li għandna nieħdu sehem fil-quddiesa tal-ħadd nattendu għall-laqgħat fil-gruppi tagħna u nibagħtu lil uliedna l-katekiżmu fil-parroċċa nagħmlu dan bid-drawwa u spiss mingħajr ma nifhmu s-sens veru ta' dak li nagħmlu. U għalhekk mingħajr ma niddeċiedu verament li nkunu disċiepli awtentiċi ta' Ġesu. Din is-sitwazzjoni komplet tiggrava fi żmien il-pandemija. Ħafna minn dawk li kienu jmorru il-Knisja bid-drawwa ntebħu li din id-drawwa tista' tgħaddi mingħajrha u billi qatt ma kien hemm deċiżjoni vera u propja ma rawix bi kbira li jħallu l-prattika tal-fidi. Il-miġja f'pajjiżna ta' ħafna nies barranin b'mentalità u twemmin differenti tista' tkompli ddajjef il-konverżjonijiet tal-fidi li sissa aktarx kienu aktar fenomeni soċjali u kulturali milli għażliet personali u ekklezjali. Hija din il-kelma li trid tenna niddixxernu u nażlu bejn dak li hu pastorali u dak li huwa sempliċiment folkloristiku. Minkejja li jkunu ħafna dawk li jipparteċipaw, il-folkloristiku għandu bżonn jiġi gradwalment mgħammed, ikkatekizzat u kristjanizzat. Hija l-kelma li trid tenna ngħixu reliġjożità tagħna bil-fidi dejjem aktar matura. Il-qawwa tal-kelma. Tista' verament il-kelma tal-Alla tagħti l-ħajja, tfejja u tħeġġeġ. Iva tista'. Dan jistgħu jgħiduh il-ħafna insara u ċin li jiddedikaw ħin biex isemgħu il-kelma. Hawn diversi gruppi fil-parroċċi tagħna li jiltaqgħu biex isemgħu il-kelma tal-Alla u jirriflettu fuqha biex jgħixuha. Dawn kollha jistgħu jiġdu kif il-kelma ta' Alla ġielithom jidħlu aktar fil-fond fl-esperjenza sabiħa tal-fidi. Għalhekk inħeġġeġ bil-qawwa u minn qalbi lilkom il-koll insara u ċejn mill-aktar żgħażagħ biex tilqgħu l-istedina li l-kappillani u saċerdoti qegħdin jagħmlulkom fil-parroċċi tagħkom din is-sena u tattendu għal gruppi li jiltaqgħu biex jirriflettu fuq il-kelma ta' Alla. Huwa l-aktar ikel bnin li fi kliem flimkien mal-Ewkaristija għandkom tippretendu minn għandna u għal-aktar ikel sustanzjuż li aħna msejħin minn Alla biex natukom. Mogħtija mill-Kurja tal-Isqof il-Belt Victoria fit-30 ta' Settembru tas-sena 2022 tifkira ta' San Ġilormu Presbiteru u Dottur tal-Knisja. Anton Tewma Isqof ta' Għawdex, Mons Edward Zammit Kanċellier.
Issa nqum bil-wieqfa biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox l-għalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Eben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnu. Fit-tielet jum qam b'imbeluwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li meqjum u mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem fihom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-dnubiet nistenna l-qawma mill-wiet l-ħajja taż-żmien li ġej. U Jeżis Kristu ċentru ħaj tal-fidi tagħna induru lejhu resqulu t-talbiet tagħna. Tulbu għall-insara biex ikunu bnedmin ta' fidi ħajja u għalhekk ikunu xhieda b'ħajjithom ta' dak li jemmnu nitolbu. Għal dawk il-bnedmin li jibnu ħajjithom fuq il-ġid u fuq minfushom mingħajr ma jħossu l-bżonn tal-preżenza tiegħek nitolbu. Għalina biex narfu nagħtu widen u spazju għal kelma tiegħek, kelma li toħloq, kelma li tfejja u kelma li tnissel il-paċi fil-qalb ta' dawk kollha li l-qawwa bħala Omna Marija nitolbu. Min dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu birek il-familji tagħna ħalli jikbru flotja tagħhom għal xulxin u għati l-għajnuna tiegħek lil morda u lil dawk li jduru bihom nitolbu. U għall inti jurejtna mħabtek f'ibnek Ġesu, ilqa talbna u għatina l-Ispiritu Qaddis tiegħek sabiex jenna nibnu ħajjitna fuq il-kelma tiegħek, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerti għas-sakrifiċċju imwaqfa b'ordni tiegħek u kompli fina l-għamil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala qaddejja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu qlubna l-fuq, nizzuħħajr il-mulej Alla tagħna, sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irrodulek ħajr bi Kristu Siedna. U ħenna għalina fil-miżerji tagħna, u għoġbu jitwielet minn verġni, miet fuq is-salib biex lilna jeħlisna mill-mewt ta' dejjem, u rxox tal-ħajja biex jagħtina l-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet,
mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-idnu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda ngħidu għaddejs, għaddejs, għaddejs. Smewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Nbirek minn ġej fisem mulej, wasanna fil-għura tas-sema. Għaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' Qudusija. Għaddes għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata biex mirajħibati, ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku kol wara l-ikla ħaj il-kalċi, reġa rat il-ħaj, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajr xorġbok tal-qana hawn quddiemek biex naduk. Miċċa kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisewijiet li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek, mxerda mad-dinja kollha, u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'kutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Mod partikolari l nitolbu għall-erweħ tal-familja Magro u Ċefaj. Nitolbuk mulej jiddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Molla Marija, ma' raġel ta' San Ġusepp, mal-Apostlu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-beberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew fidi bimħabba lejn dan il-missier tagħna ngħidu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. ħobżna ta' kuljum, għatina l-lum, aħfrilna d-nubietna, għal ma naħfru l-minu ħati għalina, la d-daħalnix fit tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tijek il-paċi fi żmienna, biex ikunu ħilsam, dejjem mid-dnub, u mħarsam kull inkwiet, għana u nistennew nittamaw il-jena u l-midġja, tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħek, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għati jaslimu l-għaqda li intrid fija, li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom. Natu il-paċi lil xulxejn. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Niswew lilna se nitqablu bihom għal ħajja ta' dejjem.
ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Atina l-paċi. Dan hu l-ħaruf talla. Dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. جسم فمكن مقدام تسمى الكنزة يسولين
Ringrazzjawk Ġesu tal-li joġbok tiġi fil-qalb tagħna. Tolbuk tkattar fina l-fidi. Fidi li hija meta aħna nagħmlu dak li jitlob minna l-mulej li mgħallem tagħna. Anke meta naħsbu li triq tagħna hija oħra. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Atina u Alla li tista' kollox li s-sakrament li bieħed qarbilna kun ikel u xorb tagħna biex ninbidlu f'dak li aħna nirċievu tassew bi Kristu Sidna. Għandna xi avviżi, nfakru it-trabi li ma twildux. Nhar it-2 ta' Ottubru l-Isqof Anton Tewma ser iqaddes f'dan is-santwarju fis-6:30. U f'din il-qudiesa nfakru lil dawk it-trabi li ma twildux. Kulħadd hu mistieden partikolarment dawk il-familji li tilfu xi tarbija tagħhom fit-tqala. Ħinijiet tas-santwarju minn nhar it-12 ta' Ottubru f'toqs tas-santwarju matul il-ġimgħa fis-7 ta' filgħodu sas-7 ta' filgħaxija għal festi u l-ħdud mis-6 ta' filgħodu sal-ofsinhar imbagħad nerġgħu niftħu mis-9:30 sas-6:30 ta' filgħaxija. Ħinijiet tal-qudies matul il-ġimgħa ikunu fis-7:30, 8:30 u 6:30 ta' filgħaxija. Ħdud u festi kmandati. Il-ħinijiet ikunu fis-6:15, 8:30, l-10, 11:15 u fil-5 ta' filgħaxija. Nfakrukom ukoll bħas-soltu flotja tad-demm għal-marit ma hemmx vakanzi u għalhekk id-demm huwa riżorsa indispensabbli. Inħeġġu lil kulħadd u lil minnu f'saħħtu biex nhar it-3 Ottubru min jista' u jiflaħ imur jagħti id-demm li huwa tant bżonjus mis-sija sal-5 ta' filgħaxija fil-berġa tax-Xewkija. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Il-mulej magħkom. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.